il tal-ajru kella bżon tibdilit sostanzjali, tibdilit li għadhom ma sarux, iżda minn flok abbandonat il-lingwa maltija. Dan il-messaġġ ewlieni fl-editorjal tal-ġimgħa fil-ġurnal di Malta Independent, hekk kif l-aħħar jinfeġġet kbira għal fat li l-lingwa maltija ma diex waħda mir-rekwiżiti sabiex wieħed jingħaqad mal-linji nazzjonali tal-ajru il-ġida. Kelli l kumpanija KM Malta Airlines kien qal li din id-deċiżjoni tieħdet għaliex assumew li 80% tal-klijenti mhux se mal-. Broberta Roberta Bella provaj din dini deċizjoni e kif fuq l-aeroplan iri persuna wahda li tkun titkellem bil-lingua Maltija. Pas li ovvjament, mux bizzejiet. L-editur għali u għadizappunt kbir kifet titmesċa din il-linja tal-ajru għal iġdeċizjoniet bħal dawn jibatu messaċ ħazin dwar kem aħna gburin pajizna, specialment meta qed bandunaw il-lingwa t stess. Int għalu il-linja tal-ajru l-ġdida zammet l-istess ċermen kifu ukoll zammet l-istess nis fuħut mill ola karigi dan fil-wat li konsultat ma l-istess nis. U min flok ċertu personi li kontribwew għal falliment tal ir Malta neħew il-bżon li wieħed ikun fil il-Malti. l dan u l-uniku fejn il-lingwa Maltija ingħatat il-ġemp u bħala eżempju issemma kif l-awtorità identità bidlet li semmi l-Ingliż għal Malti, iżda xorta abbandunat il-lingwa f'affarijiet oħra. L-Independent tittama l-użu li tal-Malti ma jkomplix os dan fil-waqt tittama wkoll il-linja tal-ajru ġdida se direzzjoni differenti minn ta' qabila u mhux tibda mill-punt li waqfet fih l-ermolta.